Il-Parlament Ewropew qed jiffaċċja skandlu ġdid waqt li għadu għaddej qed jiġi investigat l-iskandlu mlaqqam Qatargate b'intħil fil-politika Ewropea mill-Qatar li seħħ taħt imnieħer il-President tiegħu Roberta Metsola fl-aħħar jiem feċ Moskagate fejn allegatament ir-Russja tinterferixxi b'kampanja ta' influwenza fuq deputati tal-Parlament Ewropew bi ftit aktar minn xarejn qabel iseħħu l-elezzjonijiet fis-27 stat membru. Uffiċjali għoljin fi Brussell wissew li r-Russja tiffinanzja lill-membri tal-Parlament Ewropew biex interferixxu fil-elezzjonijiet li ġejjin u li se jsiru bejn is-6 u d-9 ta' Ġunju. Il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Vera Jourova li sejħet l-allegazzjonijiet bħala inkwetanti ħafna qalet li dan jikkonferma dak li konna qed nissuspettaw li l-Kremlin qed juża sorsi dubjużi li jippretendu li jkunu midja u jużaw fondi biex jinfluwenzaw. Il-Parlament Ewropew immexxi mill-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola qed jiġi akkużat li permetta lil dawn l-ek ġurnalisti jinfiltraw fl-istituzzjoni u joperaw b'impunità. L-iskandlu feċ meta l-Gvern tar-Repubblika Ċeka issanzjona s-sit tal-aħbarijiet imsejjaħ Voice of Europe li skontu u parti minn operazzjoni ta' influenza favur ir-Russja. Il-Prim Ministru Belġjan Alexander De Croo qal li r-Russja avviċinat deputati tal-Parlament Ewropew u ħalsithom biex jippromovu propaganda Russa. Dawn l-allegazzjonijiet ta' korruzzjoni ta' parlamentari u ntħil barrani fl-affarijiet interni tal-Unjoni Ewropea isegwu dawk li feġġew inqas minn sentejn ilu tal-Qatargate fejn Metsola wkoll semmit diversi drabi meta l-akkużata ewlenija il-Griega Eva Kaili, ex viċi President ta' Metsola, instabet bi kwantitajiet ta' flus kontanti fl-appartament tagħha. Dwar żjarat kontroversjali li kienet għamlet fil-Qatar, Kaili dejjem qalet li kienet iggwidata minn qabel minn Metsola nnifisha. L-akkużi li xi membri parlamentari Ewropej tħallsu biex jitkellmu għall-Kremlin qajmu mistoqsijiet serji dwar min setat ħatali finanzjament. Kellim għal Metsola qal mas-sit awtorevoli Politico li l-President ikonxi tal-allegazzjonijiet li isiru minkejja dan mill-istess grupp tal-Partiti Popolari Ewropej l-IPP li Metsola u anke l-Partiti Nazzjonalista jagħmlu parti minnu waslu wkoll akkużi kif il-Parlament Ewropew permetta l-Voice of Europe ikollu aċċess għall-istituzzjoni. Id-deputat Taljan tal-IPP Matteo Gazzini li għandu swaba appuntati wara li ta' intervista lill-istess Voice of Europe u ħasem f'dibattitu flimkien ma' MPs oħrajn ċaħat li ġie offrut jew aċċetta xi flus. Minflok qal li jekk tal-Voice of Europe huma tassew ta' teddida kbira għaliex il-Parlament Ewropew ħalla lil dawn il-ġurnalisti jeħtlu fih danu għal xiex ma ċċekkjawhomx. Il-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi naqat moħrajn għal dibattitu urġenti dwar is-suġġett.